Kif il-ġimgħa ta' bidu għaċ-ċogħol it-taħdidiet f'pajjiżna laħqu l-qofol tagħhom f'sessjoni speċjali dwar it-tibdil fil-klima. Sessjoni li għaliha attenda l-President Franċiż François Hollande u s-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda Ban Ki-moon. Ta' min jinnota li laqgħa straordinarja saret jumejn biss qabel ma nhar it-tnejn jiftaħ il-21 Summit tan-Nazzjonijiet Magħquda dwar it-tibdil fil-klima f'Pariġi, magħruf aħjar bħala l-COP21. Fi kliem François Hollande kien għalhekk li ħass il-ħtieġa li attendi minkejja li aktar kmieni Franza fakret il-vittmi tal-attakki terroristiċi ftit tal-jiem ilu. Fost l-aktar punti importanti li ħarġu mill-laqgħa kien hemm it-twaqqif ta' fond ġdid għall-azzjoni kontra t-tibdil fil-klima. Il-President Franċiż faħħar din l-inizjattiva u sostna li din l-inizjattiva tenfasizza l-importanza ta' sessjoni li saret f'pajjiżna u fuq kollox is-sinifikat ta' ċogħol 2015. Bl-istess sodisfazzjon tkellem is-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda Ban Ki-moon li ddeskriva l-laqgħa f'Malta bħala l-aħħar pass politiku qabel il-COP21 fejn aktar minn 150 kap ta' stat se jiltaqgħu f'Pariġi bit-tama li jaslu għal ftehim obbligatorju. There's a strong commitment, not only the government, but the business communities and civil societies and people on the ground. They urge the leaders of today that to make this world better and environmentally sustainable so that our succeeding generations can live in peace and harmony and prosperity. Ban Ki-moon ifakkar kif Malta kienet l-ewwel pajjiż li poġġiet it-tibdil fil-klima fuq l-aġenda globali u appella lin nazzjonijiet kollha biex juru l-istess ambizzjoni favur azzjonijiet konkreti li kapaċi jsalvaw id-dinja. Intant il-Prim Ministru Joseph Muscat ukoll awgura li l-eżodu ta' taħdidiet f'pajjiżna joffri l-momentum meħtieġ għal laqgħa importanti f'Pariġi.